Biex titlo għu tajba miħaj fil-studio Joseph Spiteri, kap ta' skola ALP, Active Learning Program. Alternative Learning Program. Joseph, xie tfisser eżatt, xie tagħmlu f'dil-iskola? Sewa, f'dil-iskola l-ewwelnet ġiet iffundata fl-2014. Alright. Taħt il-Ministru Onorevoli Evarist Bartolo, dak iż-żmien Ministru tal-Edukazzjoni u tax-xogħlijiet. U f'dak iż-żmien l-iskola kienet intenzjonata iżjed biex tħares lejn dawk l-istudenti li kellhom pjuttost imġiba mhux daqstant ċieqa fl-iskejjel. Imma għax kien hemm raġuni warajha. Is-sistema edukattiva ma kienx tikkejterja daqshekk għalihom għal dawn l-istudenti. U allura minħabba li ma kienx tikkejterja biżejjed għalihom, seta kien huma jirreżistuha. Alright. U allura kellek studenti li iżjed il-qudiem imbagħad għalhekk żviluppatek l-ALP, żviluppat iżjed il-qudiem li tkun skola vokazzjonali. Iktar mill-iskola aħna nsejħulha program. Program. Għax intom m'għandkomx pereżempju studenti li jiġu għas-sekondarja biss. L-istudenti jiġu għal-sena akademika, sena skolastika biss. Ekku. U f'liema sena jiġu? Mela, huma jagħmlu fis-sekondarja sas-sena 10, jiġifieri qegħdin ngħidu form 4. Alright. U mbagħad jiġu għandna japplikaw mill-iskejjel tagħhom stess. Alright. U issirilhom intervista. Issirilhom intervista magħna biex aħna naraw tifimadi nġifiri. Għak nara daw il-filmati, Joseph, ġifiri intom l-iskola fil-program ta'kom tamlu welding, arti, snajja, artigianat, daw l-affarijiet tal-mu fil-iskola. Hands-on. Hands-on. Interessanti l-ALP għalix fija met inti titħolġo l-iskola tinduna per eżempju tismaħ sejjes differenti. Li mhux soltu tismagħhom taħt binja waħda. Għandek pereżempju il-makkinarji, is-sezzjoni tal-mechanicals, għal hemmhekk għandek min jistudja fuq il-karozzi. Issa dal-waqt nibdew naqilbu għall-karozzi elettriċi. Għandek imbagħad dawk illi jitgħallmu tibda tisma' il-hair dryers pereżempju għaddejjin. Għalwa għandek is-saloons. Ġol l-iskola, għandek imbagħad l-studios bħal m'għandek tal-multimedia li huma tal-performing arts. Qed naraw, u qed naraw dal-filmat għamluh l-istudenti stess. Ekku, wara hawnhekk fil-fatt qed naraw studenti qegħdin mal-allima tagħhom. Jiġifieri fik li aktar sempliċi, Joseph, jekk qed nifhmek tajjeb, il-programm tagħkom, l-iskola tagħkom, tilqa' fiha studenti li mhux neċessarjament huma interessati jew tajbin għal suġġetti akademiċi imma aktar għal suġġetti vokazzjonali, suġġetti li iktar ti tkun kreattiv irid ikollok ħila bidejk biex tagħmilhom. Aħna għandna idea żbaljata illi inħarsu lejn il-persuna kemm għandha ħila skont kemm taf skola. Li mhix il-każ. Mnaqbel perfettament. Għandek studenti illi jistaw jitalmu mod ieħor, per eżempju, ħanati eżempju, x'jgħidu li t-teachers tal-loto. It-teachers tal-loto jgħidu li it-tfal irreżistew is-suġġett tal-fiżika, l-fiżiks, biex niftehmu fl-iskejjel sekondarji. Meta jiġu magħna qed jitalmu xogħol tal-fiżika. Imma brieħet il-mekkanika. Mela allura jkun is-sistema mhix tajba għax mhux qed tippreżentalhom is-suġġett b'mod li tinteressa lilhom. Ekku, u allura daw l-istudenti illi mhux neċessarjament iħobbu l-pinna, ma jfissirx illi b'daqshekk tajt ma dam huma tajbin għal xejn, mela daqshekk issa. Għandhom alternattiva kif jisimha l-iskola. Alternattiva. U di l-alternattiva jistaw bija jagħmlu suċċess ikbar. Jiena rajt studenti minn studenti li daw qatt jew irreżistew l-iskola kellhom assentiżmu kbir. Jiġifieri iva fl-iskejjel tagħhom jiġifieri fallew ħafna. U mbagħad ġew magħna u l-ġenituri jgħiduli
jitiru mis-sodda fil-ħodu. Jitiru mis-sodda, jitiru mis-sodda fil-ħodu. Vera sabiħa di. Iġi, għalix, għax sabu postom, sabu min jifimom, sabu il-xaħat illi qed japprezza dak illi fil-verità għandu. Joseph, jiena żgur id-diskussjoni mhux ħantemmu hawnhekk, ħantemmuha b'mod proviżorju. Imma żgur ħanerġgħu minn ġibuk biex tgħidilna x'tagħmlu eżatt fl-iskola, forsi ġibilna xi studenti miegħek. Mela le u anke forsi nitkellmu kif ġenituri li qegħdin jaqseguna dal-għodu. Jgħidu isma' jiena t-tifel jew tifla tiegħi ma jidher li l-iskola s-suġġetti akademiċi mhux tajbin għalih. Din jista' jkun tkun alternattiva lih. Ekku. Jekk għandkom bżonn aktar dettalji kemm taffiċinaw lill-ALP. U briħetek, l-istudenti qegħdin ikomplu wkoll għall-edukazzjoni terzjarja, ġbiet imorru l-MCAS, l-ITS. Possibilment l-Università. Ekku. Ħamorru għal-FITEM inkomplu bil-programm minn hawn u ftit ieħor.